L-erba' filgħodu l-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg iltaqa' mal-Istitut tal-Accountants sabiex jisma' ħtiġijiet tal-accountants f'pajjiżna. Dan sar ftit jiem biss qabel il-Budget 2025 fejn l-Istitut ippreżenta dokument b'għadd ta' proposti. Bernard Gregg spjega kif dawn l-aħħar xhur u snin inota li pajjiżna qed jaħli r-riżorsi li għandu minflok jutilizzhom bl-aħjar mod possibbli. Kien għalhekk illi tkellem dwar l-importanza ta' mudell sostenibbli u soċjali. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista rikonoxxa li dan mhux se jsolvi kollox u għalhekk li jeħtieġ rieda politika f'każijiet li ma jkunx hemm qbil bejn iż-żewġ partijiet. Bernard Gregg appella wkoll li f'kull waqt ikun hemm it-trasparenza sabiex ikunu evitati l-posponimenti ta' ċertu deċiżjonijiet importanti li l-gvern ikun jeħtieġ lieħu kemm fl-immedjat u anke fi snin futuri. U dan jista' jsir biss permezz ta' diskussjoni immedjata. Matul din il-laqgħa l-Istitut tal-Accountants qajjem għadd ta' kwistjonijiet b'talba li dawn jitresqu fil-Parlament. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ix-Shadow Ministers Graham Bencini u Jerome Caruana Cilja.